Is-sistema ta' childcare f'Malta ma kienx intiża għall-interess ta' tfal iżda biex joħorġu aktar nies jaħdmu. Sosna dan il-konsulent David Spiteri Ġinġel fuq il-ġurnal The Malt Independent kif insista li dan huwa kif fattwalment is-sistema ġiet introdotta. Spiteri Ġinġel sa li fl-2014 il-Ministru għax-xogħol ta' dak iż-żmien Evarist Bartolo kien għamela ċara illi lan kien biex aktar ommijiet u missirijiet ikomplu jistudjaw u joħorġu jaħdmu. L-eks Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna kien għaqad l-iskema ma' inizjattiva biex in-nisa jkunu xprunati jipparteċipaw aktar fid-dinja tax-xogħol u għalhekk il-ħsieb wara sistema ta' childcare kien kompletament wieħed ekonomiku u mhux għall-iżvilupp ta' tfal. Fi kliem sempliċi trobbija ta' uliedna ntużat għal għan ieħor. Spiteri Ġinġel li huwa konsulent rispettat minn kulħadd spjega kif fl-2016 kien hemm 98 ċentru ta' childcare u sal-2023 dawn żdiedu għal 195 fejn saħaq ukoll illi l-kwalità ma baqgħetx iżomm il-pass ma tkabbir u li diversi studji uraw illi numru ta' tfal ma kinux qed jinżammu b'mod adegwat. Dan kif ħareġ illi it-tfal ma kinux qed jiġu edukati iżda sempliċiment kellhom min jieħu ħsiebhom sakemm il-ġenituri jmorru għax-xogħol. Intqal li d-Dipartiment tal-Kwalità u l-Istandards fl-Edukazzjoni insista fuq numru ta' riformi biex jaċċertaw li t-tfal ikunu f'ambjent adattat. Madankollu, l-istatistika turi li dawn ir-riformi ma kinux biżejjed jew ma kinux qed jiġu segwiti. Wasostna li fil-waqt li Malta imxiet fid-direzzjoni tajba fejn għandu x'jaqsam standards u regoli nazzjonali, hemm gap kbira bejn dak li huwa mistenni u l-infurzar. Kif minn-ispezzjonijiet li jsiru 70% mill-każi jinstabu li mhux qed iżommu mal-istandards meħtieġa. Spiteri Ġinġel bekk spjega li l-interessi ta' tfal mhux qed jiġu protetti. U insista li bl-ebda mod ma jrid jikkritika childcare jew il-fatt li l-ġenituri jridu joħorġu jaħdmu tnejn iżda sostna li s-sistema trid tkun waħda li taqdi l-ħtiġijiet ekonomiċi waqt li tieħu verament ħsieb l-edukazzjoni ta' uliedna. Bekk saq li issa wasal iż-żmien li verament nosservaw l-istandards meħtieġa u li ninfurzawhom għal ġid ta' uliedna.